Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ressaq diversi proposti sabiex tissaħħaħ il-liġi tal-kera, liġi li għandha tkun ġusta, toffri kjarezza u tħares ir-relazzjoni kontrattwali bejn is-sidin tal-kera u l-kerrejja billi tissalvagwardja u tipproteġi d-dritt ta' akkomodazzjoni adekwata. Dawn il-proposti tresqu flaqa tal-Kumitat Parlamentari għal konsiderazzjoni tal-liġijiet li fija l-Oppożizzjoni kienet rappreżentata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u mid-deputati Ivan Bartolo, Karl Guder u Kevin Kutajjar. Għal-gvern ipparteċipa s-segretarju parlamentari Rodrigo Galdes. Is-suġġeriment tiegħi qabel ma naraw is-saħħiet tal-awtorità ta' djar kif ħadd intervjenu tinforza, ejja niddiskutu l-40 l-ewwel. U naraw jekk is-saħħa li qed tingħata f'din il-liġi permezz ta' din il-liġi għandu xikun l-awtorità ta' djar jew xi awtorità oħra li tintervjeni fis-settur privat. Ikunu l-qorti autonomi, indipendenti u imparzjali u mhux l-awtorità ta' djar illi jkun hemm il-ħatra governattiva li t-tiġidi mingħajr ma jkun hemm l-indipendenza tagħha garantita. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija insista li l-liġi trid tkun skrutinizzata f'kull klawżola u għalhekk qed jinsisti li tkun speċifikata l-awtorità li tirregola. Hawnhekk huwa staqsa jekk għandix tkun l-awtorità ta' djar li tidħol fis-settur tal-kirjiet privati. Il-Kumitat Parlamentari ddiskuta kif l-awtorità tista' tivverifika l-mod li bih tistabilixxi li hemm kirjiet li mhumiex reġistrati u l-mod kif bil-liġi il-Gvern se jkollu il-poter illi jivverifika. F'dan l-istadju ir-regolatur se jkun l-awtorità ta' djar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista iżda insista li għandhom ikunu l-rati li ddeċiedu minħabba l-indipendenza tagħhom u mhux l-awtorità ta' djar. Tkellem ukoll Andrea Kallus mill-Moviment Graffiti li fisem 20 naqda soċjali differenti preżentaw numru ta' proposti għas-settur tal-kirjiet. Huwa qal li għandha ssir diskussjoni dwar il-prezzijiet għolja għaliex il-liġi ma tinkludix dan l-aspett. Il-liġi qed toħloq biss qafas bażiku u hija ferm il-bogħod minn dak li hemm f'pajjiżi barranin. F'Malta hawn ġungla sħiħa u din il-liġi lanqas biss tibda mal-liġijiet li hemm f'pajjiżi oħrajn, sostna Andrea Kallus. Min-naħa tiegħu il-President tal-MDA Sandro Ketkuti qal li l-MDA taqbel il-kirjiet għandhom ikunu kollha reġistrati biex ma jkunx hemm abbuż mit-taxxi.